Studju tal-Aġenzija tal-Unjoni Ewropea Drittijiet Fundamentali wera li l-Maltin huma informati biżżejjed fuq il-privatezza tagħhom fuq il-mobiles. Dan l-istudju jpoġġi lil Maltin minn ta' quddiem hekk kif 59% tal-partiċipanti Maltin qalu li huma konxji tal-privatezza tagħhom fuq applikazzjonijiet fuq il-mobile bħal Facebook u Instagram. Fil-pajjiżi kollha wieħed minn kull 5 persuni biss jaqraw it-termini u kundizzjonijiet marbuta mal-protezzjoni tad-dejta. 27% tal-parteċipanti qalu li dawn il-kundizzjonijiet ma jifhmuhomx. Minkejja dan l-istudju juri li f'dan il-każ il-Maltin xorta jibqgħu fuq net li jafu x'inhi l-protezzjoni tad-dejta. Filwaqt li l-Polonja u l-Greċja jinsabu fil-quċċa ta' net ta' nies li jifhmu eżatt it-termini u kundizzjonijiet tal-privatezza, Malta u l-Bulgarija jinsabu eżatt warajhom b'82% tal-parteċipanti iwieġbu pożittiv. Min-naħa l-oħra l-istudju juri wkoll li l-maġġoranza tal-Maltin huma komdu li jużaw is-sistema li tara fluċuh biex jieħdu servizzi minn kumpaniji privati. Flimkien maċ-Ċipriotti, il-Maltin huma wkoll fost l-aktar li jużaw din is-sistema li tara fil-wiċċ biex jiksbu servizzi oħrajn pubbliċi. L-istudju juri wkoll li filwaqt li 6% biss tan-nies fl-Unjoni Ewropea lesti biex jużaw din is-sistema tal-wiċċ ma' kumpaniji privati, 33% tal-Maltin iħossuhom komdu li jagħmlu dan. Din is-sistema li tara fil-wiċċ qed issir popolari ferm hekk kif l-intelligenza artifiċjali qed tiddomina diversi setturi u servizzi madwar id-dinja. Fl-istudju li sar bejn Jannar u Ottubru tas-sena l-oħra ħadu sehem 35,000 persuna mill-Unjoni Ewropea, mir-Renju Unit u mill-Maċedonja ta' fuq. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.